Niftakar armi meta kienu jsifru kull xahar għall-Awstralja. Barra kollha kaxxi kbar tal-injam, familji jitbatlu kemm jitbatlu jibqa' n-nies. Kull xahar vapur. U kulħadd jikbi, x'kollha niġu minn xulxin. Mhux hekk? U ma sejrin kulħadd aħna nikbu minn ma nafu għalfejn u l-kbar jikbu jitgħanqu barra triq. Marru minn tal-familji kollha, l-familji kollha għandhom xi ħadd l-Awstralja kollha. Ekku. Kienet tkun żmien ta' dbejja tax. It-tfal jilagħbu ma tarhom mhux ħatarhom taf. Ma kien jibqa' nies, kienu ħafna nies, kienu ħafna ġuħta. Ukoll dak iż-żmien kienu ħafna tbatija. X'kien l-iktar kifer dwar il-ħajja fil-ħamserijiet? Ma' xogħol. Ma' xogħol kien hemm il-ġuħ. Ma kienx hemm xogħol, tbatija. Bla xogħol tista' tiekol. Bla xogħol. Aħna il-ħobs fil-għodu kif tqum Mattija. Fil-break tal-iskola fl-10 meta tmur id-dar tiekol mal-ikel hemm il-ħobs. Fl-4 x'inhu mmorru d-dar Mattija biċċa ħobs u fl-għaxija. L-irġiel kienu jieħdu nofs ħobża fis-servetta, naqra żejt u ta' dama sħiħa u naqra ġobhom u jiddubbaw hekk u x-xogħol kulħadd iġorru l-ħobs. Ma kienx hawn ħwienet bħalma wellu tmur tixtri ftiera jew ħobża. Kienet ma' xejn. Bella tiegħek kien hawn ħwienet, bella tiegħu u xi ta' tzambit. Ma kienx hawn ħwienet. U mbagħad fetaħ ħanut ix-xatt tal- fejn kien il-faham, mhux fejn kien il-faham, fejn kien ta' bajjada. Il-London Bar kien fetaħ bidu jagħmel il-ħobs u nies. Fej ġi London Bar. Il-London Bar konna ngħidulu. Illum magħluqa. Konna nitilgħu għall-kordin minna. Timber Wharf. Le, ħanejlek fej. Fejn l-immigranti. Eżatt, fejn hemm l-Open Center. Dik tibqa' dieħel kont u nitilgħu minn kordin u niġu fejn l-iskola taraha ġdid. Fit-Twiliti. U mbagħad ingħalqet imħabba shipbuilding. Eżatt. Issa hemmhekk f'dik it-triq ġewwa sideways fil-bidu kien hemm ħanut jgħidulu London Bar fil-Main Road. U beda jagħmel il-ħobs bil-laħam u nies. Meta da? Qed insemmilek 60, 70, 60. Kont għandni ġuvna missieri. Fis-60s. Fis-60s, mela, morru l-istorja tiegħek. Fis-60s inti kom bdejt taħdem ma' missierek, isu xi 64 bdejt taħdem ma' missierek ġifieri. Xi 64 naħdem ma' missierek. U kont qed iġġor it-tieq u ġili xi ħobs u xi affarijiet. Mbagħad wara x-xogħol ta' missierek kont part-time imur nisbuħ ma' wieħed bil-karozzi jibrux. Il-karozzi mela. Sew, kont lest mill-ġurnata tax-xogħol. Ejja. Għalkemm ma kienx hawn xogħol inti kont issibu ma. Part-time. Ma kellek il-full time u l-part-time. Ejja, ma tittara l-pagi x'kienu ma nsemmu xejn. Imma meta tikkumpara kemm kienet tiswa l-ħajja, kemm kienet għolja l-ħajja u l-pagi, kif meta tqabbelhom ma' xulxin. Kienu jagħmlu sens? Ħanajdlek jiena kont noħroġ b'nofs lira il-ħadd it-tnejn għax-xogħol. U s-sebt nidħol b'nofs lira ta' Ekk jemmurru ġefon nħatu t-qien, sejbu l-fit tal-ilma, niskrubu l-fit tal-ilma. Mux ħammur nxtru koka ta' jew hekk, m'għandekx ċans. M'għandekx ċans, niskrubu l-ilma fejn nsibu. Ġifieri noħroġ b'nofs lira biex ngħid għandi nofs lira fuq u nidħol bija is-sebt. Issa sata kien hawn min jum fuq il-flus u jagħmel u ġifieri ma kien hemm fuq xi kont tista' tonfoqhom il-flus. Fuq l-imbita għatli? U xi imbiti jew hekk. U għu naraħelu kienaw xieċtriw ta' lek, koka kienaw. Koka kienaw. Jina għalija ma konċ naffordi għana u t-ixtri koka kull-jum. Għalija kienet ħela. Għaxina l-intenzjoni tijaj kienet dejjem xi darba ħanarma. Meta bdejt taħseb isma ħanarma? L-indabar rasi kienet li nitlaq wahdi, għal-rasi. Dejjem kellek dak it-tijaj? Dejjem. Bimmindu kont tifel? Nsibu s-sibt negozju għal-rasi. Nsib negozju għarra. Kont għajdilu dil-ħagġa l-missierek? Uja, mala kunu jafuwa. Kienu jarawni, nivvinta. Kienu jarawni, jirina bes minn ħuti kon nivvinta u namel. Għattifem, eħna konna kletzu binu kletti bniet.
Ma ħija l-bid dabbar rasom għal-gvern, jaħdem. U zzaj konna naħdmu fl-imkien fl-axħar speċajna t-nejn naħdmu n-siri. Mbagħad inqalat il-biċċa xogħol tal-Maple. Sewa. Xi 67. Qabel ma ngħaddu għall-biċċa xogħol tal-Maple, x'businesses oħra kellek? Kellek dita iżjieqes, kellek il-part-time tal-tmur tobrux il-karozzi, kont burdnar ma' missierek, kont il-black li ta' fil-fabrika tal-ħelu, kont ta' meċa ġoħra qabel. Le, ma mbagħad iktar ma bdejt nikber iktar bdejt inħoss ġibda lej il-ħobs. Sewa. Tifhem, jiena missieri kien furnar, mbagħad meta żewwed sar burdnar, imma ħowtu tzijietu kuġini kollha l-Awstralja kulħadd furnar. Entom familja ta' furnar. U ġenerazzjonijiet, ġifieri mhix. Mhux xi ħaġa tal-kuġini pereżempju. Le, mhux tal-biera. Mela, tlaqna?